It-tnejn bdiet sena akkademika ġdida fl-istituzzjonijiet edukattivi postsekondari. Fl-Università ta' Malta daħlu 4,900 student ġdid, b'2,700 student daħlu għal korsijiet undergraduate, waqt li aktar minn 1,500 student daħlu għal korsijiet postgraduate. Dan fil-waqt li hemm madwar 700 student internazzjonali bħala parti mill-Erasmus. Fi stqarrija mill-Università intqal li t-total fl-Università u ta' aktar minn 12,400 student li 1,800 minnhom huma studenti internazzjonali li ġejjin minn xejn inqas minn 125 pajjiż. Fil-jum ta' tnejn ukoll bdiet sena akademika fl-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS fejn daħlu aktar minn 600 student. Fil-maġġoranza tagħhom l-istudenti se jistudjaw masters fil-maniġjar tal-ospitalità internazzjonali, baċellerat fl-arti kulinarja, higher diploma fil-gwida lit-turist u foundation course. Preżenti għaċ-ċeremonja tal-ftuħ kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li qal li n-numru ta' studenti jawgura tajjeb hekk kif pajjiżna qed jibqa' jattira lih numru rekord ta' turisti. Fil-Junior College bdew mal-1000 student ġdid u l-ammont totali ta' studenti u ta' aktar minn 1,900 student. Dan fil-waqt li fil-jum ta' tnejn bdiet is-sena akademika fil-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST u l-Higher Secondary.